Alla kitiblek ftit versi ta' mħabba. Inti x'aktarx li ma tafnix. Imma jien naf kollox dwarek. Jien naf meta toqgħod u meta tqum. Jien naf ħafna id-drawwiet u l-burdati tiegħek. Għax inti issawwart fuq il-mudell tiegħi. Jien nissiltek. Jien għażiltlek il-ħin eżatt ta' twelid tiegħek. Nista' nassigurak li il-pjan tiegħi dwar il-futur tiegħek dejjem kien u jibqa' mimli tama f'ġejjieni sabiħ. Il-ħsibijiet tiegħi dwarek huma aktar u akbar mir-ramel ta' fuq ix-xtajta. U qalbi tifraħ bik. Meta tkun qalbek sewda, jien inkun hemm ħdejk. Jien dejjem inġorrok f'qalbi. Għad jasal jum li fih nixxottalek kull dema minn għajnejk u neħilek id-batija kollha li tkun ġarrabt matul ħajtek. Issa mistoqsija waħda nixtieq nistaqsik. Tixtieq tkun tiegħi? Jien qed nistenna tweġiba minn għandek. Ftakar dejjem li inħobbok.